Mill-ewwel kif tidħol f'din ir-riserva naturali tħoss sens ta' paċi. Għasafar jipesbsu oħrajn jannu f'abitat naturali tal-għadajjar sal-mastri li joffru kenn kif ukoll ikel li dawn il-ħejjaq sbieħ. Dan huwa eżempju perfett tal-patrimonju naturali tagħna. Meta jiġu n-nies hawnhekk, bħallum pereżempju miftuħa biex tiċċelebra l-għasafar li tibejtu f'din riserva. Pereżempju għandna il-bufula tal-qasab, għandna il-fraservjent, għandna il-monakella, dawn huma kollha qed ibejtu f'din riserva li huwa ovvjament kruċjali biex jeżistu f'pajjiżna. Fis-snin ilu laqas kont immaġina li l-fraservjent ibejjed hawnhekk. Fil-fatt il-fraservjent ilu jbejjed f'Malta għal dawn l-aħħar 3 snin. Il-bejta tkun roqa mikxufa fit-tajn jew fir-ramel u kultant idawruha bil-weraq jew il-ħaxix. Minkejja li din hija żona protetta, xorta waħda jinħolqu problemi li jkunu ta' xkiel biex dawn it-tjur isibu kenn f'din riserva protetta u għalhekk f'dawn l-inħawi ikun hemm lassa 24 siegħa kuljum. Staqsejna x'jista' jsir iktar biex din ir-riserva tkun post ta' attrazzjoni kemm għall-Maltin kif ukoll għat-turisti. Hemm riservi madwar l-Ewropa kollha fejn in-nies iħallsu, mhux biss iħallsu biex jitluġu fihom biex jarawhom, okay? Imma qed iħallsu il-belli liri biex isifru minn pajjiżhom biex imorru ġo dawn ir-riservi biex jaraw iż-sbuħija tan-natura illi kollox mhux il-heritage ta' dak il-pajjiż partikolari imma il-wirt naturali globali tad-dinja kollha. Il-paletta kienet sorpriża sabiħa li ġiet issibt u għażlet tistrieħ fir-riserva naturali fl-Għadira. Dan huwa sinjal pożittiv fejn iktar ma jgħaddi żmien iktar qed jiġu għasafar f'din ir-riserva. Ħafna nies huwa spettaklu affaxxinanti, fimdi, il-paletta speċjalment dak il-munqar speċjalizzat uniku li qed tfeċ fil-Għadira, assolutament ħafna tfal anke bdew iċabċu meta rawha, fimt li rbat iridu ngħidulhom li hawnhekk ħoss ftit li xejn, ġifieri biex ma ngerxux l-għasafar.